Kienet ħasra li għal aktar minn 20 sena fil-karneval konna ma naraw banda tradizzjonali. Qiegħed ngħid għal aktar minn 20 sena għaliex l-aħħar li ħadu sehem il-banet kienu 20 sena ilu. Imma ma kinux bħalma kienu jkunu 25 sena ilu, jiġifieri bil-karru u bil-grupp tal-Allegrija. Jiena karneval hija waħda mill-festi kbar għal qalbi, twelit fil-karneval, trabbejt fil-karneval għal ħafna snin ukoll ħadd sehem fil-karneval, kumpaniji ta' sfin, karrijiet, maskaroni, karozzini u karettuni. U fil-fatt illum jiena resident iż-Żejtun. U ftit tax-xhur ilu ġejt ukoll maħtur bħala President tal-Aqda Banda Żejtun. Sa minn qabel konna diġà qed inweldu din l-idea u insistejt li kemm jista' jkun il-Banda Żejtun tirritorna fil-karneval. Issa meta semmi l-Banda Żejtun qiegħed tgħid l-ikona tal-karneval Malti fejn jitlu l-banet għaliex hija dik il-banda li għamlet l-iktar suċċessi, speċjalment wieħed jiftakar fi żmien l-ex President Joe Attard, fi żmien l-ex Ormas John J. Paċ li dawn kienu jitlu. Jien ta' tifel li kont ma kontx miż-Żejtun u minix miż-Żejtun. Trabbejt man nannu ħal-qormi. Kont ngħid imma daw kif iżwieten kapaċi jagħmlu da fil-karneval u aħna ta' ħal-qormi u aħna ta' ħażebbuġ laqqas idea m'għandna. U dejjem kont newden kif din il-banda ta' Żejtun issa la jien qed noqgħod iż-Żejtun ħaterġa' lura fil-karneval. Tkellimt anke ma' George Zara illi huwa veteran tal-karneval, Jason Busuttil illi trabbejna fil-karneval jiena u flimkien man nannu tiegħi u mill-ewwel intlaqat il-proposta anke minn Festivals Malta. U Festivals Malta ħadmu ħafna biex il-Banda Żejtun ukoll tirritorna fil-karneval u issa ninsabu ftit ġranet il-bot mill-karneval fejn wara 25 sena b'sodisfazzjon ngħid li l-Banda Żejtun se terġa' tkun fil-karneval bil-kostumi, bil-grupp tal-Allegrija illi huma tfal, allura dan huwa investiment ukoll fit-tfal tagħna. Anke meta żilna t-tema, Festivals Malta suġġerew illi nqajmu waħda mis-suċċessi tal-Banda Żejtun li kienet Madam Butterfly. Jiena minn naħa tiegħi proponejt għedtilhom imma mhux nifqu ġas kemm nagħmlu replika ta' dak li żar, wieħed jiftakar il-karrijiet sbieħ li kien jagħmel Nenu Delija. Għedtilhom jien nippruvaw nagħmlu xi ħaġa iktar. Allura ħadna element minn dak il-karru, daħħalna t-tema ambjentali, grazzi wkoll għal Pawlu Mizzi li ħadem ħafna magħna fuq il-karru, u hekk ukoll għaqadna dawn l-elementi kollha. Karnevali hija festa għall-qalbhom ħafna. Biżżejjed ngħidu illi anke minn tarif li ksibt fl-antik kien isir karneval kbir ġo Żejtun, speċjalment fir-Raħal t'isfel. Meta biex nieħdu idea insemmu l-karneval ta' ħalaxa, kien isir hekk ġo r-Raħal t'isfel. Ovvjament hemmhekk għandek il-qalba tal-karneval għaliex kellek in-Nenu Delija. Nenu Delija li kien artist mustaċċun fejn jidħol ix-xogħol tal-karneval, kulħadd jiftakar li Nenu Delija l-karrijiet, sbieħ li jagħmel, l-innovazzjonijiet li daħħal kienu l-ewwel beda juża l-kulur li jixal, kienu l-ewwel beda juża d-dawl fuq il-karrijiet. Kien artist. Fil-fatt jiena għadni sallum immur Viareggio. U Viareggio meta mmur hemmhekk xi anzjani jistaqsuni fuq Nenu jgħidu li il-Maltese. Meta tgħid il-Maltese ġo Viareggio isok issemmi Nenu Delija. U naħseb illi aħna wkoll obbligati bħala Aqda u bħala lokal taż-Żejtun ukoll illi il-Nenu nuruh il-ġieħ li jixraqlu għaliex ta' kontribut kbir. Il-karru nistgħu ngħidu li jinsab f'fażi finali avvanzata għax-xogħol sar kif għadt minn Pawlu Mizzi illi huwa wkoll veteran tal-karnival. U mbagħad ovvjament il-gazin għadna grupp ta' nisa, ġenituri, jħitu l-kostumi, jirranġaw il-kostumi għal-bandisti, it-tfal għandhom entużjażmu kbir, allura nistgħu ngħidu hekk illi xielna fjamma żgħira illi nemmen li tista' tikber f'ħuġġieġa bħalma kienet 25 sena ilu. Il-karru li nipprepara lih minn Settembru, għajnuna ma tantx allura kannu naħseb qabel, u għaddi ma waqafx jiġifieri sa l-ġurnata tal-lum għadni għaddej. Tipprepara kollok ix-xogħol tal-movimenti, kollok xogħol ta' tfassil li tisir kollox minni. Imma x-xogħol jieħu ħafna ħin fejn jidħol kisi u tfassil u modellar tal-ċuħ u dawn l-affarijiet. Ġena bdejt ma' Pawlu Kurmi u għandi l-unruna li bdejt miegħu Mediterran u għadni għaddej sal-lum, dan ammur lura li 74.
u kważi kważi l-antiki li bdejna miegħu minn hemmhekk jien għadni għaddej. U sodisfazzjoni li qed tikkrea xi ħaġa minn karti tqiq u daqsxejn materjali għal jagħmlu ħadit u tikkrea karru kbir.